Is-sit awtorevoli Politico żvellem 6 membri parlamentari Ewropej u uffiċjal ieħor tal-Parlament stess li għadhom fil-pożizzjoni tagħhom minkejja li huma involuti fl-akbar skandlu li ħakem il-Parlament Ewropew fl-aħħar snin, dak tal-Qatargate. Parlament Ewropew li fit-tmexxija tiegħu hemm il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola. Il-Politico żvela dan minn dokumenti li rat minn investigazzjoni li għaddejjin mill-Pulizija dwar dan il-każ. Apparti dawn l-Europarlamentari li għadhom jaħdmu f'din l-istituzzjoni li tmexxi Metsola, hemm 3 membri parlamentari Ewropej li diġà huma akkużati dwar dan l-iskandlu li ħakam lill-Parlament Ewropew. Il-Politico rapporta li dawn l-Europarlamentari qed ikunu investigati dwar allegat skema fejn politiċi ħaddu flus jew rigali mill-Qatar u minn gvernijiet oħrajn biex jinfluwenzaw il-politika u anke id-dibattiti f'din l-istituzzjoni Ewropea. Intqal li s'issa dawn il-persuni għadhom ma ġewx akkużati b'konnessjoni ma' dan il-każ, iżda għaddejja investigazzjoni dwarhom mill-awtoritajiet Belġjani. Is-sit awtorevoli Politico għażel li ma jsemmix l-ismijiet li tkunu suspettati dwar dan l-iskandlu minħabba raġunijiet legali. F'dawn id-dokumenti qed ikun allegat li wħud minn dawn il-membri parlamentari Ewropej ġew imwiegħda ammont ta' €250,000 biex jgħinuhom fil-kampanja elettorali fl-aħħar elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li saru fl-2019. Dan filwaqt li f'każ separat ieħor allegatament irċieva alloġġ bħala rigal. Dan l-aħħar Transparency International dwar dan l-iskandlu li jeżżess il-Parlament Ewropew immexxi minn Roberta Metsola qalet li huwa iddominat minn kultura ta' impunità. Transparency International tenniet ukoll li riformi imwiegħda minn Metsola wara dan l-akbar skandlu għadhom ma sarux u saħansitra il-Parlament Ewropew għażel li naqqas mis-saħħa ta' regoli li kienu diġà jeżistu. Dan ħareġ fi żmien meta ġew żvelati ċets bejn Metsola u dik li kienet viċi President tagħha Eva Kaili.